Il-qorti ma laqatx talba biex jinstemaw b'urġenza kawżi tal-pulizija kontra s-sidin tal-istabiliment Villa Rosa f'Paċeville. Kawżi marbuta mal-menti ta' storbju eċċessiv li waslu biex il-ġimgħa li għaddiet din Kamilleri żagħżugħ ta' 31 sena mar jagħmel strajk tal-ġuħ quddiem Kastilja. Kien reazzjoni għal dan li l-Pulizija talbet biex kawżi skedati għas-27 Ottubru u s-7 ta' Diċembru jinstemaw iktar malajr. Iżda l-Maġistrat Ian Farrugia ta' deċiżjoni li fiha talba kienet irrifjutata. F'Lulju li għadda l-Maġistrat Farrugia kien kritika lill-awtoritajiet għaliex qal li għandhom mentalità ta' beżżija fuq din il-kwistjoni tal-istorbju. Coward's mentality kien iddikjara l-Maġistrat Farrugia li saħansitra kien għamel appell dirett lill-Prim Ministru biex jiġbor il-Ministri tiegħu flimkien biex isolvu din il-problema. Dakinhar kien qal li l-awtoritajiet għandhom jinfurzaw il-liġi b'mod immedjat u effettiv. Dan b'referenza partikolari għal San Ġiljan.